F'Pembroke u f'Ħalfar ġew installati żewġ magni ġodda tal-BCRS għal fliexken tal-plastik, kif BCRS Malta investit €2.5 miljun f'10 magni ġodda biex tilqas minn biżel tas-sajf. Quddiem waħda minn dawn il-magni ġodda f'Ħalfar, il-kap eżekuttiv ta' BCRS Malta Edward Ketkuti spjega kif il-magni Jumbo huma differenti mill-magni li ġew installati sa issa. Id-differenza li forsi bejn l-oħrajn hija li wieħed jista' jitfa' numru ta' kontenituri f'daqqa flok wieħed ma tfissirx li ħataġġel iktar, il-time to process huwa more or less l-istess, però l-magna qed tagħmel iktar xogħol u il-magna tesa' sa 9,000 kontenitur qabel tintela. Il-magni l-ġodda se jkunu qed joperaw mis-6 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija u ħdejhom dejjem se jkun hemm persuna tal-BCRS biex tappoġġja lill-konsumatur dwar kif għandu juża dawn il-magni l-ġodda. Ma ġenb kull magna Jumbo se jkun hemm magni miż-żgħar li fihom wieħed jista' jriċikla l-ħġieġ u l-lanet. Minn l-aħħar ta' Mejju ġanna 2 installati, ħajkomplu jiġu installati minn l-aħħar ta' Mejju għax bħalissa qed nipproċessaw il-permessi mal-awtoritajiet u dan il-żmien huwa tajjeb li nżidu din il-flotta għaliex huwa żmien ta' preparament tas-sajf fejn qed nistennew li jkun hemm konsum ta' kontenituri tax-xorb ħafna akbar. F'5 xhur kemm ilha li bdiet titħaddem din is-sistema inġabru aktar minn 60 miljun kontenitur tax-xorb b'aktar minn 2,500 tunnellata ta' plastik, ħġieġ jew metall. Fil-frattemp qed jinġabru ma' 9 miljun kontenitur kuljum, illi turi bidla fil-mentalità tal-poplu meta wieħed jikkunsidra li storikament pajjiżna kien jirriċikla inqas minn 20% tal-kontenituri tax-xorb u issa dan in-numru tela għal 70%. Kuntenti ħafna bis-sistema BCRS kommessa li tkompli dejjem ittejjeb l-aċċess u dan l-investiment ġdid huwa testament ta' dik il-ħidma. Tul ix-xhur li ġejjin BCRS Malta se tinstalla 28 magna oħra biex it-total ta' magni f'Malta u f'Għawdex se jilħaq 348.